jiena sorpriż illi Andy Donnu jrid li l-poplu ma jsaqsix. Dawn in-nies iridukom ma ssaqsux. Jien ngħidilkom saqsu u pretendu l-mistoqsijiet. Għalhekk kontinwament niġu fuq il-medja biex inħeġġukom issaqsu. Il-Prim Ministru qiegħed fiex qiegħed u l-investigazzjonijiet bdew isiru għax ma kellux għażla oħra. Peppi, sinjuri, dil-ġimgħa sirna nafu illi Thomson Reuters ħallsu €900,000 biex insiru nafu minnu s-sit ta' 17 Black. Mingħajr dik l-informazzjoni kieku llum ma nafu xejn, kieku llum għadna qed nitkellmu fl-ajru u kieku qatt m'għandna xejn u l-Prim Ministru u l-Pulizija ma ħadet ebda azzjoni. L-FIU setet kienet taf x'għamlet. Il-Prim Ministru żgur illi seta' jkollu informazzjoni x'għamel. Prim Ministru għalinna għax umbaddini jessabiħa jitħaqilna f'wiċċna u jgħidilna kell informazzjoni għal dal-aħħar sentejn u issa fl-aħħar Donnu jista' jillibera ruħu. Iġifieri, il-Prim Ministru ta' pajjiżek u ta' pajjiżi għandu informazzjoni ilu jafa sentejn u x'għamel dwar il-Prim Ministru. Il-Pulizija saqsew il-Prim Ministru illum x'inhi l-informazzjoni illi għandek u mettinniex jew qed jassumu li diġà jafuha. L-istituzzjonijiet le mhumiex jaħdmu. Meta jaħdmu u jekk jaħdmu bħalissa għax m'għandhomx għażla oħra. Ħanejdilek ħaġa oħra, Peppi. Il-Kummissarju fejnu? Kulħadd l-istess domanda leġittima. Meta Sit Pilatus ħarab bid-dokumenti, konna nafu li qed jikoll il-fenek il-Kummissarju, illum il-Kummissarju fejn qiegħed? Veru għandna fenek involut, imma fejn il-Kummissarju? Għaliex għandu jkollna l-Kummissarju Dr. Joseph Muscat li kellem lilu u lilek u jgħidilna dak li jinteressa lilu biss u li jridek tkun taf. Palma ġara fil-każ Grant. Għalfejn inti ikollok inkjesta pubblika u jkun jaf biha biss il-Prim Ministru u sħabu x'fiha. U jiena u int għadna sallum nittalbu x'fiha dik l-inkjesta għaliex il-Prim Ministru jgħidlek biss dak li jaqbel lilu. Robert, Tonio, qabel l-elezzjoni, Tonio Fenek kien irċieva arloġġ tal-lira. U l-oppożizzjoni ta' dak iż-żmien il-Gvern tal-Lejber iċċista li jirreżenja. Dak iż-żmien u la kienu għaddim inkjesti u la resquhom u xejn, ġifieri, ġast għax kienet ta' xi ħadd illi tal-mara ta' xi ħadd li kien involut fil-iskandlu taż-żejt. Kellu jirreżenja dan. Ovvjament illum ma stab xejn, ġifieri ma kien ma daħal xejn ħażin, tajjeb. Allura mhux kontradizzjoni meta il-poplu jgħidu hemm nies li għandhom jirreżenjaw. Jiena l-ewwel ma nixtieqx nirriduċi d-diskors tiegħi għall-oratrija politika, għandi l-opportunità llejla li nieħu din in-narrattiva, però mhuwiex il-ħsieb tiegħi. Jiena nagħmel distinzjoni bejn il-kamp politiku u l-kamp kriminali. Huma żewġ avenues distinti illi wieħed irid jifhem li hemm distinzjoni netta bejniethom. Il-kamp kriminali, hawnhekk għandi kollegi tiegħi li jaħdmu propju ferm aktar minni fil-kamp kriminali, hemm kodiċi, jiġifieri serje ta' liġijiet, illi tajt telenka meta wieħed jagħmel skorrettezza crime illi twassal għal sanzjoni, jiġifieri illi twassal għal punishment. Biex isir dan, hemm bżonn żewġ elementi li huma il-will u l-understanding, l-intender, il-voler, ġifieri li jiena rrid li xi ħaġa naf x'in nagħmel u qed nagħmilha. U rrid ikollok ukoll il-prova li lin mid-dubju raġonevoli. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex il-kamp Fenek ma kinux. Għax jiena d-domanda li għamilt jekk hija il-konsistenza. Ħaniġi għal Tonio Fenek. Meta niġu għal kamp kriminali allura, jekk jien niżbalja kriminalment, allura hemm is-sanzjonijiet, jiġifieri hemm il-penali u l-ġudizzju se nieħdu mill-qorti. Imbagħad hemm il-kamp politiku. U l-kamp politiku wkoll għandu is-sanzjonijiet. Fil-waqt li fil-kamp kriminali nitkellmu dwar crime,
fil-kamp politiku nitkellmu dwar error of judgment. Li jista' jkun Tonio Fenek insellimlu għamel ħafna ġid f'dan il-pajjiż, jien ma kontx wieħed mill kritikajtu, se tagħmel żball. Error of judgment. Però il-politiku b'kuntrast għal kamp kriminali jiffaċċja lin-nies. U żewġ persuni in kwestjoni illi donnu periodikament nerġgħu niftakru fihom u we call for their resignations, dawn iż-żewġ persuni diġà kienu is-suġġett ta' kritika pjuttost intensiva minnaħa tal-oppożizzjoni tal-lum. Qed nirreferi għall-2017 għaliex qabel l-elezzjoni tal-2017 dawn it-tnejn min-nies diġà kienu suġġetti għal kritika politika. Quindi, dakinhar dawn it-tnejn min-nies iffaċċjaw it-test politiku. Il-Partit Laburista, il-Moviment Laburista fl-2017, żied il-maġġoranza mill-2013. Jiġifieri jekk kien hemm error of judgment, jekk kien hemm, il-poplu iddeċieda dwaru. U allura jeżisti il-komfort politiku. Dak li jgħid Dr. Grek kan wieġbu. Rridu naraw Għatlu allura ġabu l-get out of jail free politiku u kriminali jekk hemm dawn iż-żewġ persuni. L-elezzjoni qed Kien propju għalhekk li jien għamilt fil-pretest tiegħi distinzjoni bejn il-kamp kriminali u l-kamp politiku, mela. Jekk inti taf, Dr. Grek, jekk inti taf li hemm konnotazzjonijiet kriminali, allura nkun l-ewwel wieħed jien li dawn it-tnejn ma niddefendihomx. Però il-kamp politiku, kwanto ke l-error of judgment, dawn kienu jiffurmaw parti mill-forza politika li marru qudiem il-poplu fl-2017. U kellhom maġġoranza akbar. Iġifieri, jekk kien hemm, jekk kien hemm dnubiet politiċi biex inkompli bin-narrattiva tiegħek, l-error of judgment mar qudiem il-poplu u l-poplu ta' risposta. Jekk hemm konnotazzjoni kriminali. Jiftaħ kumpanija segreta, eżatt ma li jitla fil-gvern għadu kif biss is-salib tal-ġurament, dak huwa error of judgment. Biex ikun jista' jpoġġi 5,000 kull jum ġol kontijiet moħbija tiegħu. Dak huwa error of judgment. Jekk dak li qed tgħid int iwassal għal crime u inti taf daqsi illi dwar din il-materja hemm inkjesti għaddejjin li jien ma nafx l-eżitu tagħhom. Allura il-Prim Ministru era materjali, però il-Prim Ministru li tant ikkritika. Beda li grant il-Prim Ministru. Però il-Prim Ministru. Beda li grant il-Prim Ministru. U riżulta li kien hemm dokumenti follows mis-Sur Reżenja. U bdija kif ritu il-Prim Ministru. Kif labtuħ jagħmel. Kif jaqbel lilu. Il-Prim Ministru li inti Publikaw għali grant. Il-Prim Ministru li inti talant tikkritika, anke jekk tgħidulna li m'hawnx il-rule of law. Il-maġistrati illi jistgħu jinizjaw inkjesta. Jekk jiena jew int, jew kwalunkwe persuna imur għandhom u tinfetaħ inkjesta, intom li tajdu illi m'hawnx ir-rule of law. Tajjeb. U fl-aħħar sija dak li rajna hija konferma permetti li ġew. Għax tonnu l-alloġ tiegħek ma jaħdimx. Fil-gazzja m'għandux alloġ da. Fl-aħħar sigħat, sa jiena konna f'dibattitu flimkien u jiena nerġa' ngħid ma nafx. Jekk dak li qed jiġri konness ma' qtil, għadni ma nafx, għaliex ma kellniex il-dikarazzjoni uffiċjali f'da sens. Però mill-ewwel daqqatajn naħseb il-poplu Malti li qed jarana jaf illi kieku veru l-istituzzjonijiet ma jaħdmux dan il-pajjiż, jiena ma naħsibx li kien kollna l-aħħar żviluppi. Jiena ma naqbilx ma dan li qed rajt Robert għas-segwenti raġunijiet. L-ewwel ħaġa f'elezzjoni ma tistax inti torbot elezzjoni billi tajt illi għax saret elezzjoni, allura dawn it-tnejn min-nies dak li għamlu huwa tajjeb. Tinsix ukoll Robert, il-lum għaw żviluppi ħafna oħrajn biżaħħa tal-investigazzjoni ta' Reuters u nies f'elezzjoni ma jivvotawx sempliċement fuq dan li qed tajt inti. Jien almenu dini għal-fema tiegħi, jessek inti għandek fema oħra we can tend to disagree. Tittapprezza wkoll Robert, il-lum ġew ħafna affarijiet oħra u kien hemm ħafna żviluppi oħra li ma kienux kondizzjoni tagħna dawk iż-żminijiet. U jista' jkun li tarġa' ssir elezzjoni oħra għada u il-Partit Laburista jerġa' jirbaħ din l-elezzjoni. Għalija personalment huwa relevanti jekk jiġri dan, personalment, għanajdlek għaliex. Għax jiena xorta ma nemmenx illi anki b'dak li ġara u biex inkompli nispjega biex nirrispondi fuq dak il-qalendi dwar għaliex l-istituzzjonijiet mhumiex qegħdin jaħdmu, spjegajt billi qed ukoll illi di ma bdietx f'Ottubru 17, bdiet minn qabel. U għax ma sar xejn qabel,
wasalna saw. Wasalna saw. Very blanket U- statement, Joe. Ma sar xejn qabel. X'jifieri ma sar xejn qabel? Wasalna Għaliex saw. dina Rob. Għandkom ħabta Wasalna tgħidu. saw. Issa ħankomplu mixin. Define it. Wasalna illi. Ma xar xejn qabel. Ma- Define it. Ma sar xejn qabel. Diġa għatlek, ħanajlek, ma sar xej qabel. Jina nara stramba, ma nafx jek tara xinti stramba, illi jek inti għandek xaħat pa' Nexia biti, illi hemm dawk l-implikazzjonijiet illi hemm, illi ħadd ma jieħu, jew jagħmel xi pass jew xejn. Le, insjom l-inquiries, Rob, l-inquiries ma bdewx għax jaħdmu l-istituzzjonijiet. Dawk l-inquiries ma bdewx għax jaħdmu L-inquiries bdew għax għandna rule of law. Il-fatti kellhom isiru Għaliex għandna qabel rule of law. għalija bħala ċittadin Malti, tal-mistħija, Għaliex għandna illi rule of soċjetà bħal Nexia biti tieħu sem f'kull tender u f'kull proġett li jsir f'pajjiżna meta dawn kienu qegħdin jagħmlu dak li kienu qegħdin jagħmlu. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.